Ġie inawgurat dormitorju ġdid fin-nursery ta' Ormi FC b'investiment ta' 30,000 euro mill-Housing Development Fund fih dan l-Awtorità tad-Djar. Dan il-proġett jikkonsisti fl-istrutturar fid-dormitorju tan-nursery li se jservi biex jgħin l-tfal u żgħażagħ biex jitħarġu, jitgħallmu u jikbru mhux biss fit-talent tal-futbol iżda wkoll fil-mixja tagħhom bħala atleti żgħar. Stephen Patch li huwa segretarju ta' Ormi FC Youth Nursery spjega kif li kieku ma kienitx għall-għajnuna mogħtija mill-Gvern dan il-proġett li kien il-ħolma ta' diversi ġenerazzjonijiet bħal Ormi ma kienx iseħħ. Bda l-proġett rrifajna jarba dik mamar, kxina ġdida, ħafna affarijiet li aħna bil-volontarijat ma nistgħux nagħmluh. Ringrazzjaw narġa' ngħidilhom grazzi ma xbieħ ħajgawdu tfal tagħna u anke tfal minn nursery oħra jiġu nistidnuhom jiġu. Dan il-proġett huwa wieħed mis-seba' li tisiru fil-komunità permezz dan il-fond u jingħaqad ma' proġett ieħor li kien inawgurat ftit tal-ġimgħat fil-Birgu fejn infetħet dar li qed tilqa' priġunieri fl-aħħar parti tas-sentenza tagħhom fejn hemmhekk isegwu programm ta' riabilitazzjoni lura fil-komunità. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes spjega li dan il-proġett huwa eżempju ħaj ta' dak li l-Gvern qed iwassal fil-komunitajiet permezz tal-Housing Development Fund. Huwa spjega li akkomodazzjoni rekreattiva bħal din ta' Ormi FC Youth Nursery toffri saqaf għal żgħażagħ biex għajnhom jiżviluppaw fl-irġiel u n-nisa ta' għada. Il-Housing Development Fund lan tiegħu huwa li jgħin il-komunitajiet jiżviluppaw soċjalment anke mill-aspett sportiv u anke ekonomikament. Permezz ta' l-investiment li għamilna fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali u affordabbli f'diversi irħula qed ngħinu anke l-komunitajiet ikollhom il-faċilitajiet neċessarji biex ikun hemm iktar interazzjoni bejn il-familji li jgħixu f'dawn iż-żoni.